Sellem il-kulħadd, jiena Father Paul Mizzi, ili ordinat saċerdot 9 snin u bħalissa qiegħed inservi bħala kappillan fil-parroċċa ta' San Ġiljan. Nieħdu sem flimkien f'din il-quddiesa illum jum lajt f'din l-ottava ta' lajt li qegħdin niċċelebraw matul din il-ġimgħa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew impoġġu lilna nfusna fil-ħnina tal-mulej ħalli nippreparaw ruħna biex niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ndibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallejt dmirijieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġini lill-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Faħru lill-Alla, glorja lill-Alla fil-oli tas-smewit. Paċi fl-art il-bedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja l-kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħennanina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qattal b'tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħennanina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-Għoli Ġesu Kristu ma' l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ta' kull sena tferraħna fil-festa solenni tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Fit-tiba tiegħek għatina li permezz ta' dawn il-festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistħoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sina li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju li jgħidulu is-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. Xejn ra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lehom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fid-dawdeb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi. U qabdu min idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġleħ u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġleħ u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jferraħ u jfaħħar lill-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lill-Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bib is-sabiħ tat-tempju u baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej u x'għandru ismu. Għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Għannulu u doqqulu x'għandru l-leġubijiet tiegħu kollha.
Flimkien. Alleluja, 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 Alleluja. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġabkob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna, mal-art kollha il-ġudizzju tiegħu. Flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Sekwenza. Ħajollu l-insara biftiffirom, il-vittma tal-għejt, għax feda il-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-aġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Għajdilna Marija, ħabrilna, fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu l-irxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemmnu li llum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Danu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li 2 mid-dixxipli kienu sejrin lejn l-aħar jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq il-kull ma kien ġara. Huma jitħattu jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi żommuhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tajdu bejnietkom intom u miexja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleafa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara staqsihom Ġesu? Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkondannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżdissa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li dewrulhom xi anġli u qalulhom li hu ħaj. Mbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu lin-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temlu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija ibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' bir-ruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu:
ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs qal il-barka qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u sabuhom miġbura flimkien u dawn qalulhom. Il-mulej qam tassew u der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Żewġ dixxipli mexjin minn Ġerusalemm għal Emmaus. It-tama tagħhom kien li Ġesu se jsalva lill-Iżrael. Imma din it-tama sfaxxat fix-xejn. Kienu imħawdin ukoll bil-qawmin tiegħu b'dak li qalulhom, konfużi. U Ġesu f'din il-konfużjoni jimxi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommuhom u baqa' ma rfuhx. Il-fiduċja tagħhom kienet biss f'dak li hu tad-dinja, fil-materjaliżmu. Ma kienitx f'xi ħaġa spiritwali kif għallimhom Ġesu fil-ħajja tiegħu. U aħna wkoll kultant bħal dawn iż-żewġ dixxipli nitħawdu, jiġuna ħafna dubji. U l-mulej għandna bżonn ngħidulu ibqa' magħna mulej kif qalulu dawn iż-żewġ dixxipli. Dixxipli għarfuh imbagħad fil-qsim tal-ħobs, fl-Ewkaristija, f'dak li qegħdin niċċelebraw f'dan il-mument. Ejjew nirriflettu kemm għandna bżonn li narfu lil dan il-Ġesu fil-qsim tal-ħobs, fil-parteċipazzjoni tagħna fil-qudies kemm jista' jkun jekk jista' jkun mhux mod virtwali imma mod reali. Il-qudiesa din li qegħdin niċċelebraw hija dan li aħna qrajna u smajna flimkien fit-triq lejn Emmaus. Il-kelma tiegħu li toffrilna il-faraġġ, li toffrilna l-ħniena u l-qsim tal-ħobs li aħna ninaqdu ħaġa miegħu u ħaġa waħda miegħu fl-Ewkaristija. Kemm għandna bżonn nifhmu illi kif għamlu id-dixxipli narfuh b'mod reali u ma nixdux is-salib kif għamlu dawn id-dixxipli għall-mument. Imma mbagħad għarfu tassew minnu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm. Jew aħna wkoll nerġgħu lura għand il-mulej u nitolbuh ibqa' magħna mulej. Nitolbu lill-Alla missierna biex bħad dixxipli ta' Emmaus aħna wkoll narfu lil Kristu l-xoxt li hu preżenti fostna fil-kelma tiegħu u fil-qsim tal-ħobs. Nitolbu għal l-isfijiet preżbiteri djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom bħala dawk li jxandrunna l-kelma u jqazzuna bis-sagramenti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-missjonarji li jwasslu l-isem ta' Ġesu ta' Nażaret lil bnedmin li għadhom marfuħx nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-lajċi impenjati
bħala letturi u akkolti fil-Ministeru tal-Katekezi u tal-Karità li ssib iċ-ċentru tagħha fl-Ewkaristija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex inħallu l-mulej Ġesu jidħol f'ħajjitna u jdawwa l-dlamijiet u l-inċertezzi tagħna bil-kelma tiegħu u bil-ġisem u d-dem tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Mister Qaddis nitolbuk biex ibnek Ġesu jibqa' magħna u jkun il-wens tagħna fit-triq tal-ħajja biex imdawlin bil-preżenza tiegħu narfuh fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs maħutna u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-korla tiegħek għalina u salvana fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħa kbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda iteqnulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti biex isiru għalina bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata minn raj ħibati ħal ħobs rat il-ħajr birek qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru fil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjawk għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex taqduk. Biċċa kont tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed
li jenna nitu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, taħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatinilna wkoll il-wirt tal-ħajja dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu t-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kun li trid kif is-sema kif fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħalniex fi tiġrib biżżeħ lista mid-deni. Lista nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għana u nistennew nittamaw li l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. Tħarix lejn dubietna, saħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tijaslimu laqda li inti trid fiha, titgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-dubiet tad-dinja. Ħenni naħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti naddafna mulej minn kull taħsir tal-modi. Għatina li tqarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek tibdilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, alleluja, alleluja. Nroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja.
il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Tal-Missier u tal-Iben u fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħelesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru meta Sida Ġesu Kristu qam bibbej l-wiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, kun li tritint, kif is-sema għadna fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tieni misteru, meta żina Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kun li tritint kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfridna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu l-twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħlista min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru meta sina Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna palma nafru li minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, għalisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-ruħ kollha, speċjalment dawk l-aktar bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru meta Sittna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kun li trid inti kif is-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum,
Għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, elisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-ruħ kollha, speċjalment li dawk l-aktar bżonn ta' ħnina tiegħek. Fil-ħames misteru meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kuli tritint kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-ruħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajjaħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna,
dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana truflament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna nubietna palma nafru minnu ħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbi. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta magħha. Itlob għalina. Mera tal-qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bil-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikkiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrożnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirtu ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Zimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja.
aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Breka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adedeata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb għal-disa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġil u qaddisin kollha tiegħu.